Ħaddiem bħalna illi kien qed jipprova jaqla l-ħobża ta' kuljum, hekk ġie deskritt ir-raġel barrani li tilef ħajtu b'mod traġiku wara li kmieni filgħodu spiċċa maqbud taħt it-tifrik meta ċeda ħajt f'Bormla fejn qed isir proġett ta' kostruzzjoni. Il-każ seħħ fi Sqaq l-Erwieħ għal ħabta ta' 8 ta' filgħodu. Il-ħajt li ċeda kien ħajt temporanju illi ittella mad-dawra ta' din il-proprjetà fejn qed isir xogħol ta' tħaffir. Fil-fatt mal il-pulizija waslu fil-post sabu l-makkinarju li aktar kmieni kien beda jħaffer u jqatta l-blat. Jikkummenta Brendan Pisani, l-kellim tal-Korp tal-Pulizija. Li jidher minn hemmhekk il-skavar għall-pedamenti, fis-sens xogħol normali ta' kostruzzjoni, il-binja li kien hemm minn flok fejn ħajsir dal-proġett hawnhekk kien diġà twaqa'. Fil-post waslu mal-ewwel numru ta' uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim ta' tobba u paramediċi permezz ta' ambulanza. Net News huwa infurmat li apparti l-vittma li għandu 32 sena kien hemm ukoll raġel li ttieħed l-isptar Mater Dei b'urġenza. Il-Malti li għandu 35 sena u huwa resident il-Belt Valletta jinsab fil-periklu tal-mewt. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Charmaine Galea filwaqt li numru ta' persuni qed jiġu interrogati mill-Pulizija. Stħarriġ separata għaddej kemm mill-OHSA kif ukoll mill-uffiċċju li jirregola l-bini. Dal-istazzjon jista' jikkonferma li l-vittma huwa ħaddiem mill-Gambja illi ftit qabel beda l-ġurnata tax-xogħol tiegħu der qed jitrejjaq b'xi ikel illi kien xtara mingħand ħanut tal-pastizzi fil-viċin. Residenti Bormliżi li tkellmu magħna iddeskrivew lir-raġel Afrikan bħala wieħed tas-sew dħuli u tal-affarijiet tiegħu. Intant kienu diversi reazzjonijiet ta' kundanna wara każ ieħor ta' traġedja f'sit ta' kostruzzjoni bil-moviment graffiti jgħid illi ma jistgħux jibqgħu jiġu sagrifikati aktar ħajjiet fuq l-artal tar-reba. Fost dawk illi kkummentaw kien hemm ukoll Janet Walker illi f'post fuq Facebook kitbet illi tkexkxet meta rat ix-xena ta' Bormla. Ma jistax ikun illi biex int issir sinjur jew tirranġa l-proprjetà tiegħek toqtol lin-nies istħu mijiet ta' nies imwerwrin kuljum u għandhom għal xiex, qalet Janet Walker illi kienet vittma ta' inċident simili li seħħ fil-Ħamrun f'Ġunju tas-sena li għaddiet. F'Marzu li għadda, inċident ieħor fil-Ħamrun kien ħaset il-ħajja ta' Mirjam Paċ illi inqatlet taħt it-tiġrif ta' dara stess.